Kummenti ma' timesofmalta.com Jeffrey Pulicino Orlando għalli qed jittama li r-riżultat ta' diskussjoni li għandha ssir it-tlieta wara nofsinhar fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista dwar it-tkeċċija ta' Richard Kake Caruana mill-istess partit mhuwiex diġà deċisi. Pulicino Orlando dikjara li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi preġuduka din id-diskussjoni meta fuq Radio 101 se jeħ il-każ bħala frame-up. Żied li bejn is-sibt u l-ħadd huwa tkellem mal-eks ministru John Dalli li minnaħa tiegħu konfermalu illi ser jagħmel l-għalmu tiegħu biex jiġi jagħti x-xhieda tiegħu waqt il-laqta tlieta wara nofsinhar tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Ma' The Times ukoll id-deputat Jeffrey Pulicino Orlando wissa li tlieta wara nofsinhar mhuwiex se jidħol fid-dar ċentrali għal-laqgħa tal-Eżekuttiv jekk fil-bieb se jsib l-istess nies tas-sigurtà illi kien hemm il-ħamis illi għadda. Intant tkellem ukoll id-deputat Franco De Bono. De Bono qalli se jkun qed jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista jekk mhux ser jingħata data għall-laqgħa biex tkun riveduta deċiżjoni tal-Eżekuttiv tal-istess partit illi ma jħallih jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Mat-timesofmalta.com De Bono qalli huwa jinsisti illi jingħata l-istess drittijiet li l-Partit Nazzjonalista tant qed jinsisti illi għandu jingħata Richard Kakia Caruana. De Bono żied li kumment li għadda l-Prim Ministru fl-aħħar sigħat qegħdin ixekkluh milli jagħmel xogħlu b'serenità bħala membru parlamentari. Saħaq li jrid li jingħata spjegazzjoni ċara mingħand il-Partit Nazzjonalista dwar x'għamel ħażin meta stjena fil-mozzjoni kontra Austin Gatt dwar l-arriva u meta talab spjegazzjonijiet dwar l-użu tal-heavy fuel oil fl-estensjoni tal-power station. Iż-żmien ta' raġun lili għal De Bono iżda jien tneħħejt minn kandidat waqt li Manuel Delija, illi kien responsabbli mill-fjask tal-arriva, illum huwa kandidat tal-Partit Nazzjonalista.